Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fir-riflessjoni tagħna llum eżistijej dwar il-ġrajiet tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima, se nibdew nirriflettu fuq id-dera ta' 13 ta' Settembru tal-1917. Kif qed nagħmel dejjem qed naqra direttament dak li kitbet Sor Luċija, waħda mit-tliet viżjunarji, u mbagħad nirrifletti ftit dak li tkun qalet hija stess u naraw kif dan anke jtina dawl fuq il-ġrajiet ta' Fatima u anke dan xi jfisser anke għalina llum il-ġurnata fil-mixja tagħna. Luċija tikteb hekk. Meta qorob il-ħin tlaqt ma' Ġaċinta u Franġisku. Iżda minħabba l-folla ma stajniex navvanzaw ħafna. It-toroq kienu pakkjati bin-nies u kulħadd rid jarana u jkellimna. Ma kellhom ebda rispett lejn il-persuna umana. Nies sempliċi u anke sinjuri kienu qegħdin jitħabtu fil-folla li kienet qiegħda tross madwarna. Ma li waslu ħdejna niżlu għall-kub tihom iħeġġuna nitolbu għalihom quddiem il-Madonna. Oħrajn li ma setgħux jersqu ħdejna bdew jgħajtu mill-bogħod. Fġieħ l-imħabba ta' Alla ejdu l-Madonna tfejjaq l-ibni li hu matub li ħorajjat u biex tfejjaq il-tiegħi li huwa ama u l-tiegħi li hu trux biex iġib lura żewġi il-libni li mara l-gwerra biex tikkonverti midneb biex tagħtini lura saħħti għax għandi tuberkulożi u talb bħal dan. Kien hemm minn kull xorta ta' Mart uħud talaw fuq is-siġar u fuq il-ħitan biex jarawna għaddejjin u bdew jgħidulna. Xi rġiel għenuna nimxu l-qudiem billi mxew qudiemna u fetħulna passaġġ qalb il-folla. Waqt li aħna bdejna nwieġbu l xi wħud, nieħdu bidejna b'oħrajn u ngħinu mitrab waqt li bqajna għaddejjin. Illum meta fit-Testament il-ġdid naqra fuq dawk ix-xeni meraviljużi ta' Kristu għaddej il-Palestina, niftakar f'dawk ix-xeni li għaxallek koġbu jinkonċida tagħhom meta kont għadni tifla fit-toroq u sqaqin fqar ġewwa Fatima f'Kova Dajra. Jiena nrotħar l-Alla fil-waqt li nofrilu il-fidi tan-nies twajba tal-Portugal u naħseb jekk dawn in-nies tantu miljaw ruhom quddiem tliet tfal fqar sempliċiment għax ingħataw il-grazzja li jkellmu l-Omm Alla. X'ma jagħmlux li kieku kellhom jaraw il-Kristu Sidna qudiemhom. X'qed nirrifletti fuq hekk din biex ngħidu hekk il-preambolu twil li tagħmel Luċija qabel ma titkellem eżattament dwar id-dera li kellhom fit-13 ta' Settembru. Dera li qabilha hija karatterizzata minn dil-folla, folla illi tikkomunika ma' tfal għaliex it-tfal jitkellmu mal-Madonna biex jaqalaw il-grazzi ta' fejqan, ta' konverżjoni u laqda mill-ġdid fil-familji fi żmien il-gwerra. Qed nixtieq illi ikdal kuntest ta' din id-dera ma nħalluhx għaddej għaliex hemm xi ħaġa li hija evanġelika dwaru. Għaliex kif tgħid Luċija stess, din kienet ir-realtà tant li Ġesu anka kif Ġesu għex, kif Ġesu qiegħda il-missjoni tiegħu bħala il-Midluk, il-Kristu, il-Messija, is-Salvatur. Ġesu tant drabi narawh li anka huwa imdawwar bil-folol. U l-folla ma kienx tmur biss madwar Ġesu biex tisimgħu. Kienet tmur biex tisimgħu għax il-Vanġelu jgħidilna kien jgħallem b'awtorità. Però x'aktarx ukoll
u b'mod ċar ħafna il-folla kienet tmur biex tfiq. U forsi kienet tmur iktar biex tfiq milli biex titgħallem. U għal Ġesu ma kienx problema. Għax Ġesu bħala Salvatur mhuwiex għallim, Ġesu ġi salva il-bniedem sħiħ. U l-bniedem sħiħ għandu bżonn it-talim li jdawwallu moħħu, għax il-moħħ tagħna bid-dnub ma baqax jara l-verità. Il-bniedem sħiħ għandu bżonn il-fejqan f'ġismu, għaliex il-bniedem u ġismu, ġisimna mhuwiex appendix għalina, aħna ġisimna. U Ġesu ġi anka isalvana billi jmiss il-ġisem tagħna. Ġesu bħala Salvatur ifejjaq imiss ukoll l-erja ta' dnub tagħna, irid jaħfrinna u irid ifejjaqna u jeħlisna mid-dnub. Ġesu bħala Salvatur irid jeħlisna mill-qawwa tax-xitan illi għandu f'ħajjitna. Ġesu bħala Salvatur irid ifejjaq ir-relazzjonijiet tagħna jerġa' jġibna flimkien. Allura innutaw anka daw il-grazzi li jitolbu l-tfal biex jitolbu lill-Madonna lihom huwa dak li Ġesu ġi biex jagħmel. Il-bniedem f'qalbu għandu din il-brokenness ta' tkissir u Ġesu ġi jiltaqa' magħna f'dan it-tkissir fit-totalità kollha tagħna. Eżisti. Kemm hija sabiħa illi anka Iva anka fejn hemm manifestazzjoni ġenwini ta' f'dal-każ il-Madonna id-diri tagħha ġewwa Fatima, in-nies jesperjenzaw dak kollu li għamel Ġesu. U n-nies jitolbu allura biex il-familji jingħaqdu, biex il-morda jfiqu, biex il-midinbin jikkonvertu. Kemm hija sabiħa it-tfal li minkejja li għadhom żgħar jilqgħu lil dawn in-nies anke jekk buġieħ ta' ras bil-folla li kien hemm kulħadd iross fuqhom. U Luċija tgħid għaliex dawna għarfu li aħna natatanna l-grazza li nitkellmu mal-Madonna, ġifieri mhux għax huma kellhom xi ħaġa speċjali fihom infushom, però biex jitolbu l-Omna Marija. U nafu li tfal diversi drabi fit-teriet kienu jitolbu lill-Madonna il-grazzi tal-fejqan u tal-konversjonijiet. U hawnhekk naraw allura anke l-rwol partikolari anke ta' Marija bħala il-medjatriċi, dik li tinterċedi anke lina, dik li permezz tagħha l-mulija tina il-grazzi tiegħu. U aħna kemm għandna bżonn eżistijej, niskopru dejjem aktar ukoll u ngħixu faqda Omna Marija illi tinterċedi għalina. U kif in-nies talbu dawn it-tliet grazzi, il-fejqan, il-konverżjoni u l-għaqda fil-familji. Kemm aħna għandna bżonn anke eżistijej dawn it-tliet grazzi li talbu n-nies ġewwa Fatima, aħna nitolbuhom lill-mulej bl-interċessjoni għażiża ta' Omna Marija anke fi żminijietna. Il-Madonna talbuha għal-fejqan. Aħna fil-litanija l-Madonna ngħidula saħħa tal-morda. Il-Knisja eżistijej fit-talb tagħha għandha ħafna talb ta' fejqan. Għandna s-sagrament tal-morda li fih innifsu huwa talba ta' fejqan. Għandna l-Ewkaristija li hu sagrament ta' fejqan. Għandna it-talba ta' dberik tal-morda. Ħafna drabi forsi ma nużawix biżejjed. Mija talba tal-Knisja fil-ktib tal-barkiet. Fil-liturġija tas-sigħat fil-brevjar diversi drabi aħna għandna talb ta' fejqan. Fit-talb tal-lawdi tifir ta' sbieħ il-jum jew l-għasar it-talb ta' filgħaxija. Il-Knisja titlob. U titlob anke bl-interċessjoni partikolari tal-Madonna bħala s-saħħa tal-morda. Mill-ewwel jiġina Lourdes, forsi Lourdes huwa l-iktar post marbut ma' Marija u l-Mart u l-fejqan. Ejjew ma nibżawx, ma niddejqux, induru lejn Omna Marija u nitolbuha għal-fejqan tagħna u l-eżistana. It-tieni ħaġa li jitolbuha hija l-konverżjoni tal-midinbin. Aħna l-Madonna eżisti fil-litanija tar-Rużarju ngħidula wkoll kien tal-midinbin. U din hija talba wisq għall-qalb Omna Marija
Għax il-Madonna eżisti tħobbna u ma tixtarana l-bot minn bina Ġesu. Min hu l-midneb? Il-midneb huwa l-kol kemm aħna. Imma meta ngħidu nitolbu għal konverżjoni tal-midinbin, ċertament qed nitolbu għalina l-kol, però speċjalment ikollna f'moħħna f'qalbna in-nies li nqatgħu minn Alla. Il-nies li nqatgħu minn Ġesu, in-nies li nqatgħu mill-Knisja, in-nies li ma jrid li għadhom marfux l-imħabba ta' Ġesu, li qegħdin iwieġbu b'ingratitudni għall-imħabba ta' Kristu. U allura aħna imħeġġin sabiex nitolbu mill-qalb, maħbubin tiegħi. Nitolbu mill-qalb għal konverżjoni tal-midinbin. Mhux biss għal-fejqan mill-mart, dik għandna nagħmluha wkoll. Imma l-konverżjoni huwa l-ikbar fejqan li l-bniedem jista' jirċievi għax ngħidu kif inhi. Kull min Ġesu jagħmel miraklu miegħu u l-mulej u ħajja għadu jagħmel mirakli fi żminijietna. Imma kulħadd jerġa' jmut. Eżisti. Anke kaqajmek mill-mewt issa l-mulej ukoll tmut. Eżisti. Il-fejqan tal-ġisem sħiħ aħna noħduh meta ġisimna jirxoxta fil-parussija, fit-tieni mixja ta' Ġesu. Però il-fejqan spiritwali jekk noħduh nirċevuh u nixuh jibqa' dejjem huwa l-ikbar fejqan. Għalhekk nitolbu l-Marija kemm tal-midinbin għall-konverżjoni anke tal-midinbin. Ma speċjali dawk li tbedu huma qrib tagħna fl-istessin, imma familjari tagħna, ħbib tagħna, nitolbu mill-qalb għalihom. Imbagħad it-tielet ħaġa sisti illi talbuha biex familjari tagħhom, ma speċjali n-nisa li talbuha għal żwieġhom u għal uliedhom ġuventur biex jiġu qawwijin sħaħ mill-gwerra maquda bejniethom bħala familja. L-għaqda fil-familja fil-kuntest tal-gwerra dak li talbu. Illum għandna bżonn nitolbu l-Omna Marija li fil-litanija sejħula sultana tal-familja. Ftakru meta il-Papa Benedittu indirizza l-Madonna ta' Pinu sejħilha sultana tal-familja. Eżisti. Kemm għandna bżonn li aħna induru lejn Omna Marija u nitolbuha għall-għaqda fil-familji tagħna. Ċertament għandna bżonn nitolbu għall-għaqda fil-familja anke fejn hemm il-gwerer għaddejjin bħalissa, tant irġiel li jmorru għall-gwerra meta qed nisimgħu b'tant gwerer u ġlied fid-dinja li huma mifruda mill-familji ara kemm hemm familji qegħdin ibatu. Però mbagħad għandna gwerer oħrajn eżisti. Il-gwerer tal-adulterju, il-gwerer tal-pornografija, il-gwerer ta' chatting fuq internet, mod fin kif taqlibha l-martek il-żewġek. Għandna tant gwerer oħrajn eżisti illi qegħdin ikissru u jeddu iż-żwieġ u l-familja anke fi żminijietna. Għandna bżonn nitolbu għall-għaqda fil-familji tagħna quddiem tant okkażjonijiet li jistgħu jifirdu iż-żwieġ u l-familji tagħna minn xulxin. Daw kienu x-xewqat tan-nies ta' dak iż-żmien huma x-xewqat tan-nies tal-lum. Ix-xewqat tan-nies ta' Fatima huma x-xewqat tan-nies ta' żminijietna x'il-bniedem huwa l-istess f'kull żmien u kull epoka. Inħeġġiġkom hekk sabiex matul din il-ġimgħa tom li qegħdin tagħmlu mixja mad-deritt tal-Madonna ġewwa Fatima titolbu mill-qalb l-Omna Marija għal konverżjoni tal-midinbin, għal fejqan tal-morda u għall-għaqda fil-familji tagħna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-mulej jagħtikom islem.